Il-ġimgħa filgħodu sar infurzar fil-kapitali brabta mal-imwejjed u s-siġġijiet. Dil-azzjoni mill-awtoritajiet saret fi triq Santa Luċija fejn tneħħew l-imwejjed u s-siġġijiet li kienu qed joħolqu ostaklu lil vetturi jkollhom bżonn jgħaddu minn hemm f'każ ta' emerġenza. Dan tħabbar f'kitba fuq Facebook mis-Sindku tal-Belt Valletta Olaf Mackay. Brabta ma' dan is-Sindku tal-Kapitali qal li fl-aħħar sigħat bosta residenti kelmuh wara l-inkonvenjenza li nħolqot f'ħin partikolari f'din l-istess triq. F'kumment li għadda lil One News, is-Sindku tal-Belt Valletta Olaf Mackay sostna li fil-ħidma tiegħu qed jipprova jara jsib bilanċ bejn l-isfidi li ħabtu wiċċhom magħhom ir-residenti u l-isfidi kummerċjali. Intqal li l-Kunsill immexxi minnu kontinwament qed jitkellem ma' residenti fuq dan l-inkonvenjent. Mackay tenna li kunsill ġdid immexxi minnu qed jaħdem fuq pjan ta' parametri ta' sigurtà flimkien ma' residenti u s-sidin tan-negozji. Fil-kumment ma' News, is-Sindku tal-Belt Valletta temm jgħid li lanqu it-tisbieħ u s-sigurtà għal din il-belt waqt li jinstab bilanċ b'resident u stabilimenti kummerċjali sabiex il-kapitali tkun isbaħ u aħjar.